Il-wara l-ofsina li t kollha pl ta' l-artikej wasal il-ħin għal programmi miħor mis-sensi l-intervista miħaj Fredrik Zamit. Il-mistidna tal-lum nafu għafna fuq il-televizjoni, naħseb t-ġrimaxħadi, attriċi simpatika edha t l La dubju ta' xej, simpatika dejjem Frida Kauki. Grazzi Frida lil qajt din l-istedina. Grazzi li l tal-istedina <laughs> u nsellem <laughs> l semmija kollha. Anna ħafna fuq xiex nitkellmu. Nimmaġina. Jim milux fil-ġurnet fil fil li għaddew konka fuq Newsbook għalkemm eh, kien qed illa, illa li sert ma konniex nafu bija forsi li kont qed taħdem f f'episodju ta' sensira ta' Madam <laughs> Blank sibċi cutting mill Iva, iva. U hija e interessanti forsi kultant Malta forzi għax situazzjoni għek, ma natux kas kem artisti maltin kunu għet jamlu għaffarijiet li għet innotati barra minn Malta. Li l telegraf. Eħedik, tajdix kif sebta, naf li kontet infittax xaħġa, U fda għu għadat l-arid l artiklu għattara, il-fat yeah, li jinti yeah. fuq il-telegraf, speċi intervista barra minn Malta minn jaff kemm jara għan nis, yeah. eh, eh, u ma dil-attrici u li hija attrici li kienet huż fis fissensi l-absoluti Eħu u zammajta wara ħafna ta' xina jina noqot naħseb ħafna xintella fuq il-medja soċjali b'nidma li konxja ħafna fil-fad dik kienet kienet s tamil l-intervista il-ħabiba ta' Roberta u t għajt maħħat mela di għal maħħal tkun tissa semmi tkun speċi skupa li sfortunatament Għetkellmu fuq Roberta Magri ta' Roberta Magri, eżat li kella li kella dik skoperta. Dar l-arranġamenti xieħmistax qabel fordi li maħallitna. U ħallajt hemmhekk, però mbagħad xieraq li din naqsam li hija xi ħaġa xi ħaġa sabiħa u noqgħod attenta meħantella xaħġa kif Li forsi nara kol aħna Malta na kapacitajiet kbar, na ħafna turi bravissimi li jina meta ġili nara produzzjoniet nibda najtara di li kunu ġew film Malta. Ġili nibda najtara di seta tamli ta' tali atriċi u di seta tamlu tali attur. Li forsi aħna Malta issa il-film sedin jadmu ħafna biex nġibu ħafna films, pero xorta li bqajtin da' xejtanu as huwa Mela l-kru jiġi mfittex ħafna, l-ekstras mfittxija ħafna. Meta niġu għall-atturi, jisum memx settur b b'saxtu, jo għadda, jo xaħġa li tuħuxsib l-inna l-atturi. Aħna l-fat li ħafna minna, ma' xukol manager allura dik Mandekx il-manager li jinti kull produzzjoni li tiġi Malta nafmin min li għandu, li kull produzzjoni li tiġi Malta inti irres <butt> uq għal dawn il-produzzjoni. meta <simulations> ta' tiġi għala xaħġa kif kienet di, per eżempju, <that> <classics> li kienet minn radin essensi la dan huma episodji, kull episodju fiħ storja li nifsu u hemm numru ta' karatri li jitul f'kull episodju. U f'dal l-episodju partikolari li jtisir ġo Franza ma franċis ikunem taħdem mara maltija li tkun ila teħx miaw u tuħuħsibu teħx miaw ikolla d-dar tagħha: għal 23 sena u l-istoria d-dur fuq dawn il-karatri. Allura kienet pratikament parti principali. Pro' però interessanti li l-qatni għax li sem lejla. Le, eħe, fil-fat lela grek li ħallew dak li sejħu. Ħalli użaw se taw jużaw perempju Karmen li lela. Lela Grek. U meta jinterrogawa din il-persuna x'isir murder għax dawn normalment kol episodju jisir xi ħaġa. Um, isir murder meta jintervistaw intervistaw bħala lera grek ma grex jajdu. hawnha. Lela grex. Però dini hija waħda uh -uh minn ħafna partijiet li għamiltu u fuq gazzetta semmewa il-telegraf ta' Iva, iva, semmew e Ivimni, meta narom, enħu pjeċir, għalix tejl għannu, rum ix għazin, issa naħsab bizna l-20. Ikunuħut minnom ikunu partijiet zar, pero partijiet importanti li jina lija personali. U koll kontenta, ħana jtek jina da settur joġob nimmen, su għallura il-fat li nkun involuta fiħalija u ta' soddisfazzjon. Għabbel naqlbu fuq affarijiet uħran komplus, laqbadna fuq il-produzzjoni barrani, film partikolari, Rizin. Rizin. U għanki mux il-ġimma l-kbira li għadda, u ta' għabbel, ċoħi l-għajt li għadda, l-għajt ta' s-sena ta' għabbel, ġifiri, knurraħ fuq il-raj, u inti. Fart, xoraned, ktib mot-emozjonali u koll. Well Fil-fat, personali li tamil il-rodixin, iva. zejmi samili, li li jinti fil-kredit stijak għandek li ġo film interpretajt il-parti tal-Madonna, dakkuwa kredit tajjeb u bsaħtu ħafna. Eh, kienet parti emozjonali ħafna, interessanti ħafna. Għamil l-audition għalija, fil-fat naħseb xaxu ma jajdu l-ek għall-audition tled darbit. Għax l-ewel rrit ċertu emozjonijiet, un rġabat għalija u rrit ċertu emozjonijiet, un rġabat għalija tled darba biex jara eżattament saħem jihud d deċizjoni. Il-parti kienet it-twal. Fil-fat kienem xena partikolari tal-Madalena li kienet sipost għal-Madonna għal-Marija, għal-Madonna. għal il-parti kienet it jien jinkon san sefer maħħom Spagna, kienem xiex jenni fejn maħħodin fi Spanja, pero kellom historien, biblical historian, u għallom li l-Madonna wara t-tislib ma tissemmix. Allura ma marriċ għumma u storja s-seħ għara t-tislib lem? u saru l-intervisti għara t-dewjedajn, wara t-tislib. Allura xena partikolari kienet xena vera sabiħa li tawa lil madalena un batu me tarajta di xena. Ek, tibda tħos għalbek għat jina għat namela di xena. Kello t għal il madalena Għax il-Madonna zammewa s t-tislib, un batu għaraf f'dawk l-erbejn ġurnata ma t-semmix. Allura biex ikunu korretti, kien għalli il- Musa titlama, na Spanja, għalli għax ma tistax tkun mal komplament Verdi kienem diversi xeni, uħra interessanti fejk kon san kumma la post li kolla u mal madalena fi Spanja me ta' din mixin biex imurru u jitil minn Ġerusalem. Pero, xena taħt il-salib kienet. Saxħita. Saxħita u l-emozjoni tija, għax inti. Et tamil dik il-parti li ta' storja jew it-twemmin li trabbejna bih li hemm differenza minn min dak li noqogħdu nitolbu dak u -e -e tħalt fiż-żarbun tal Madonna qed tara l imsalla. U tip ta' emozjoni per eżempju jiena interpretaj diversi drabi l-Madonna fuq il-palk speċjalment meta kont nagħmel il-place il ta' Patri Ġwanna Bela il-molet mm. il-misriħ ta' dejjem. Em, u u Patriġan kien ikun irrit li ninterpreta l-Madonna b'emozzjonijiet mm. totalment differenti minn ta' Iktar emozjonijiet maluqa, għalix kien jgħidli li l-Madonna ġa kienet preparata għal din il fazi allura l-emozjonijiet taħħa rridu jkunu iktar ġewwina. Allura meta ġejt bħad biex ninterpreta l-emozjonijiet li ridni u rid dawk l-emozjonijiet iktar għawija, iktar li uħorġu. U tqis li inti meta tkun qed tagħmel film mux et tara xena, mela jina meta edin nifilm jow inna ħatana, inna ħata fejn emmis l kien vojt, ma kien xejn. Kien emmis kru. Bordi li nis di ma jirrealizzaw ma mal inti tit trit, timmaġina, xinu għaddej, li dakil jima jkun għaddej assolutament xej, u ħafna drabi, il-sekwenzi ma jkunux bordi li mux inti tkun rajt. Għat t-sir it-tislip, mela najt orrajt it-tislip sarek. Umbat, mela jina ħana ġiċi fuq dak li rajt, le, inti dit t-immagina xettara. Iġi d-diretturi kelmek u jajdak palisset iġi rek kakkuwek, u inti dit t l-emozjoni. Minna reflekti ta' xejli rajna. Ej, eżat, eżat. Pero kienet esperienza. Hafna sabiħa ħafna li tibqa fqalbi ħafna, Wardiri. L-imbat ma rajt il-film, ħanajtek, kull ma ta' nara xaħġa, jina l-ewel nara muxa ta' nara li l-nifsi, jinkun nara il-film kollu bħala l istorjo u s-sekwenzi tal-film un nerġa naraħ biex noqot nerġa naraħ u nara li l bil-kwiet kif kerixtu maħriċ. Meta rajt il-film irrealizzajt il-realizzajt kem minn kajja parti asira kem kienet parti effettiva ħafna. Però Frida, għet fuq affarijiet reċenti, pero il-karriera tijak mullura. Nessa? Miex ħazin. Għaddej, miex ħazin, s-snin mux bis forsi bdejna bl-ipokriti meta kienet il bom pero anki għabel ipokriti. Ekku. U kellek niftakre ti presenta fuq il-radio u koll. E, mela, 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 dik kienet dik kien periodu um... <laughs> vera men sabiħa li jgħal ħana jtek, il-radio jibqa l kbir medium li joġobni immen seħe kelle programmi ta' tfal fejn emmek l-immaginazzjoni fertili, li timmaġina u l-fat li għandek karma fidejk li s-semmija id-daħalom fdik l-immaginazzjoni minn kejja li kien ta' tfal kien segwit ħafna mill kbar u koll, u kem kont nħu meta ta' kont taqma fit-triq ma' n-nis u jisemmu li l-karatri li konna n u f'dan għamil zmin n-namlu il-program, wow, dan il-program t tfal U mbata għamil żmien fej daħal mi Manuel Kassar, għallu stajna il iktar, rastajnan ndahlu huħafni iktar karatri. il fasċinu u li n-tiddakħal il f'daw karatri u jgħazbu għom Interessanti għax. Il-make believe vera. fuq il-radio, il-nissi immaginaw irridu. Mux għet nitkalmu bizmini tal-lu fejn anki għanna il-kamera. Il-lu għet tal-lu fejn għanna il-kamera. Pero għanajtek, għabel dak iż-żmien, għabel kelli vordir il-program TA, kelli esperienza da' xejtu jila u kol. Fej konti mur fuq il-radio tal università konna namlu xandrit kienu jgħabdu produzzjonijiet, place, anka ċertu place ta', kalibri ta' uturi gbar kemm maltin u kifu kol barranin u konna namlu pratikament naċil sija bit ta' filo, sa minja ta' nirrekordjaw din il-play u inti bil ħos tijak et daħal l-udjenza fl-atmosfera. U dik, kelli ħanejlek l-ekfoston, kelli diretturi kelli l-karmnu akwilina, n-ukoll, ħallina, li tal ħafna, ħafna, ħafna minn għandu nispal daw li għalmuni ħafna għallur għalmuni kif minġo inti permezz tal-vuċi tista t-wassal l-immaġinazzjoni is oħra għax inti minnet jesimak mux kull ħattet jism jimmaġina dak li għatt jimmaġina inti kull ħatt għatt jimmaġina għalli nifsu u da kull faċxinu li għandendek numru ta' audienza semmija Għat jimmaġinaw dak li jiridu huma. Tiftakar li l-għu l-esperienzi tijak pala triċi? Pala triċi, għan għullu għafna ta' Basek. Għafna, għafna. Mborru, pala triċi għan zibdan semmi minn l-skola. L-għu u dinni għoppin semmi għadejje ma għoppin semmi għamela. Illum tiġi jer aħna konna standard 1 konna, jiex kien ikollok stage 1 u stage un bat konna nittelaw standard one, għattitla level, l-lum 3 3. U meta tatlajt standard one, jiena, insomma, kienu jisiru l-competitions fit-teatru Manuel, bej l skejjel ta' drama, kien dak iż-żmien. U l-iskola ta' għana li tella il-Play Sleeping Beauty. U meta t-teacher bdittati l il-partijiet, bditt bil-Sleeping Beauty, minn se sleeping Beauty, minn se il ferries u

flok fraħ, tjir, ifqajt nikpi kem niflaħ. Imma U l missin nkwitat. U batet ġaral. Ma ninsaqal. Għattela, li li għazilt il-wiket feri għax għandi xarri jiswet. Għatta ek. Għatta li għax għandi xarri jiswet. Għeddi ġidde. bat niftakar għalli tajta li probabli di kienet qaltili. Jista jkun forsi kienet raċċa potenzjal. U jista jkun qaltili biex tikkalmani. Għallina tajta li dik il-parti għaxinti li ktar kapaxi. U dik l għaw, ah, u dik il-parti partit ila fil-fatta din niftakar il-paragraf. L-ewel paragraf, tax kien noħroċ on stage, bil-spinning wheel, dakad din niftakru baqa, it-timbra ġo moħħa, xum il- parti jena vordi li kull parti li għamilt, ħabbejta. Dik kienet l-ewel parti li għamilt. Immur rumba tiktar l-ura, ftit tiktar l-ura, tax vordi li ma kelli, kem kelli seba snin, jum bat minja it siju tal-mama tijej, li ġi t-sijju tal-rispet derġa, kien. Imexxi il-kumpanija il-Hamrun Dramatic Company. Allura, ta' disa snin, tani li... play da, play, ta' ni mm. l-opportunita mm. li kienem din il-kellon plejda, għabbel kienu jabdu plej, u jduru s-swali ta' malta għaw xkolla. Kienem din il plejta ta' tiferim għareb, u ta' lilin bil-beritta b'dawra, u kelli l-ewel preżenza ti għej, vor diri għall-udjenza mm. kbira ek, em, far ormi. Is-sala, kienet għadha sala open air, in ta' San George, Is-sala kienet għadha opener u kelli din l-ewwel darba din il-play ta' dan it-tifel imqaneb li bdej l-esperimenti u jisplodu ċina u din il-play dorna bija imsomma kummedja kienet. Kull sala li kien għaw Malta u kull sala li kien hemm Vordi dakkin il-bidu tiegħi qegħdin ngħidu 7 u disa snin u 8 u tminja snin għoddim il-pubbliku. Pero l-mama, inti t-semmejt t-siju ta' rispet, l-mama, pero t-irreċta, u rajnija t-irreċta, safti t-tasni kienet adattiva u kol, jifiri ma mux. U għadda t-iċtiq li t-ibqa attiva, u għordili kem xaħat għandu xie parti għal-xi persona anzjana, t-ħu pjaċin li tamila xie la tegli, rritna ma xaħat, rritna ma xaħat. Influenzatek il-mama. Għaxin t-għob t le? Inti li ktar li tider ħanajtek. Eħax, għax ħija hija, kostumi u jahdem. U liħor, liħor. U zzajra me zmin jider. Għax kien jir lum il-ġurnata ma jisibxil il-sodisfazzjon fil-reċta, per il-reċta. Il-lum il-ġurnata eħop il-moturi dak, għallura għabat linja differenti. ħanajtek, naħseb l-influenzatna, il-mami għatma sforzatna. Laqaltin natidu dak li xtaqet tamel li ridet timforza fuqna biex namlu. Le, fetkitin nattoru, għal ħafna, per eżempju, viċini triq. Tana kienet toqt Mrs. De Giorgio li dak iż-żmien kienet it-tella l-Festival d Doro ta' għal Malta, Sanremo għal Malta, Festival Bar di Malta, kienet it-tella dawn il-Festivals. U meta u rejti għal-ritin kanta, għalletni morin kanta. Meta u rejti ritin il-pjanu, batet nindok il-pjano. Rit nixxew għan il-kitarra, għan il-grifens, għan tallem il-kitarra. Rit fil-sports, għallet nix. li kienet ħallini, l-unika ħagġa li ma nix namel, nissa zaħi għidew kol. Kienet ħallini namel dak kollu li rrit rrit nindok mal banda emmek ma' ftemnix, għaxina rrit nindok ma' kazin, u għiridit li ma' li U ma' rrit, ċattela, jow dal kazin, jow nkella xejn. U somma dik ma' morċin do' il-klarinet. Pero l-unika ħagġa li ma' ħallit nix nitaħallim taħdaħdin, ne? Kondi għob għafna l-bale. U għabba li l-bale l rġil kienu jilbsu dak il set s-sikkati kienet tibza li għani skruplu. U dik kienet l-unika ħagġa li maħallit maħallit Ma baqax tħallini naħseb fuqa biex zgur ma mux. Imma dik kienet il-raġuni. Ija, kollum kien ħallit nimur kienet hoppi drama, ovvju, xkonna naraw ħafna drama, kont fli kienet anka, meta kienet zaħra, kienet taħrab li l-papa taħħa, u tmur murti prova u tamen xie parti zaħra. Jieġi viri, eħe, jek najdu influenzatna, naħseb l-influenzatna, xifti, taċan kall-fatt li kienet hoppi l-ħjata, għallura hija, ġibet, umbat, influenzatu b'dak il-mod, u dinti forsi għaskonet tinduna l-et influenzak. Għax kifat, l-ek ma kienix tipponi fuqna, Imma ħena tkun ħallit influenza bla ma konu nafu. U t-tifla taħu ku kol t-reċta. U fil-fat, morru f tasnin l-ura, k'net ħagġa t Santa Monica. Dak il-sodisfazzjon fejn konna t ġenerazzjonijiet ġenerazzjoni t-naħseb għatmaġrat Malta, z żewġ ġenerazzjoni t-kinaw. Imma t-let ġenerazzjoni t fl-istess xena, ma naħseb ma uħat, korreġini, ma ma jidillix li kienaw. Ma laqas, pero u inti kont dak meta jina ktibda dik l-istoria u dik xena l-inqas xsib. Pero, xkini fisser? Għalik, forsi anki il-mama li kontu fl-imkien. Ma tifla. Ma nepotija, nepotija, Kif l-ek, soddisfazzjon gbir, għalix il-fat naħseb u l-mama u l-mama naħseb, mux naħseb, kien soddisfazzjon igbar li tara li t-tifla taħħa u li t-tifla taħħa għadin jimirħu f'dik il-linja li tant kienet hoppa najdu għal mami għax ma kellix x opportunità meta kienet zajra għalix ir tart hobbu ħafna għal mama kien sodisfazzjon ħafni kbar minna ma jiena lija il-fat li kontemma n-nepotija u għemma l-mami li ġitni din l-opportunità li Miex ħagħal li ħati U ġitna b'kombinazzjoni. Ftakar jienu jinti konna niddiskutu ħafna u ħarġet li jinħolok dan il-karattruek. Eħek s soddisfazzjon li inti f'din il-linja artistika. Għedin tlet membri mill-istess familja għedin nħuħdu sem din l-istess xena. Ma'na Roberta Magri u kolla. Ekku memoria taħħa. Mela Frida, għanamlu pawza għasira għal-reklami nħedġeċi s-semmi għatana biex jibqaw ma'na nan komplu b-intervista ma' Frida Kawki minn għufti tal-ħiniħor. Inkomplu bil-program l-intervista mi Fredrik Zammit u l Frida Kawki. Tkellimna fuq it televizjoni tkellimna fuq il- partijiet fil-films, għansi ftit mis-sejna, fil-produzzjonijiet barranin, pero Frida, mħafna, zgur ma nistax namel dal-program, u għan nitkelmu, nitkellmu nitkelmu, fuq simpatici u ipokriti, għatma jkun għax in nis jibqaw jistennew, għan saqsik għalix simpatici, baqa popolari, għalix simpatiċi, in nis baqaw hobbun nanna tant li erġajna tajni l ħajja Għan simpatici. Mela, em, inti meta damel produzzjoni dejjem tkun tixtieq li kollok suċċess, ovvju tagħmel U dak iż-żmien għadimna suċċess imma ħadd ma pasar li dan is-suċċess kien sa jibqaddej għal tul tul ta' snin fil-fatt xi atturi mis-simpatiċi l-lum il-ġurnata jgħidu li l-lum nirrealizza kem kont fortunat u fortunata li jimparti mis-simpatiċi. Kif qed ngħid, vorderi kull min jagħmel produzzjoni jaħseb għas suċċess. X'inhu s-suċċess tas-simpatiċi? Aħna ukoll insaqsu għad id-domanda u, u wiġbuha b'dan il-mod. Is-suċċess naħseb naħsbu tas-simpatiċi huwa is-sempliċità li fih u li inti tista' tirrelata mal-familja tiegħek il-karatri li hemm u ma kolla karatri li jesistu. Hafna minnom jistaw ikunu kol, kolla fil-familja tijak, allura dik ġabet n-nis, tant rib ta' dal-karatri, tant rib ta' din essensila li jħossu għom um li u ma stess parti minn din il-familja, u din il-familja hija parti mill familja taħħom. Dak nemmen li huwa s sigriet principali u ħabbew il-karatri ħalbaw, ħabbaw id-danna. Ekku. U naħseb forsi dak iż-żmien, għax Mary Bonello ħallitna waqt li kontu għaddejjin. Mela, t-min sensila, t-min sensila kienet. Id-deċidejtu ma toqtlu Iva, mela. Pala nanna ma Le, eżat, konna t bil-filming. Aħna. U kif innanna nanna ħallitna, kien xokk kbir. U t-dekveru għalli għapalan għanna. Eżat, eżat, għahe, ek. U għahna metan il-taqaw, anka t-skanta da, metan il-taqaw, metan il-taqaw kolla kem maħna. Inkelmu l-xurxin, Jason, Joe, t awtomatikament automatikament. Dini għaxa ħagħa automatika. Li kif nil-taqaw fl-imkien unkunu rjoni jow nħolġu għalxie, kla jow, nil-referu għal-xurxin bisimna tal-karatri. Meta meta tinnanna konna ndajim bil-filming, Eh, u waqafna għal-jumejn, u t-tim, insomma, jow dik il-ġimma ma niftakarx, imma mbat kena meeting u herman sa jiġri. U herman għalli għallini, għalli inti rranġa fejn minna għanna għara min jistajajdom dak <that> il-ġeni għanna li fuq karatri oħra Mux kollo stajt, yeah. lepa xinnanna ke kella ċerti yeah. linji

U zammajni u tulli l-sensiera vordiri li konna ġabdejna nif-filmja u ġakinan dit-tider, zammajna ta' kisċenja fejkin dit-tider, u għajna nir-referu għalja spis fejn inċemplu għala, jow nir-referu għada kem ċemplet u għalet jek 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 vordiri bħajna n dik is ħajja. U dik ħadmet li zammajni ħajja, fil fatt tumbat l ħar episodi, l-axar episodi li ktibtom jina, 279 u li ktibtom jina, għamilna kambek ta' nanna li xużajna xena partikolari minn ta' nanna li kellet salot u ġibnija ta' parsi l-lum teknoloġija tista' ta' li flok salot u fuq s-sufan għamilnija fuq dekċer u ġit fil-bajja. Vordiri għamilnija ek u kena xena li stajna nużawa fejn reġa diħla mill-bibet id dendeli ċavetta u simpatiċi episode 2 to' 0 spiċċezat kif beda l-ewel episodju bin nanna diħla u għat id Vordiri, eħe, eh, zammejna il-memoria il yeah, taħħa ħajja yeah. ħafna. Però simpatici mit televizjoni paqa sejjer għat teatru. Ekku. U propju fl-axħar produzzjoni, b sorprisa li. Kbira. Kbira. Meta id-deċidejtu li id-ġibu l la volja, mux meri rozbunella. li forsi setat e maħadmiċ. Il-attezat għalix jina u di kien jafbija bis jienu Herman. Mela l-istoria bdiet aħna kull snin konna nżommu appuntament bil-intellaw play fil-fad ma kien iġdi l-unika play, intellaw play fuq il-park biex bekk nis jarawna fuq il-park, kumbat ikun jistaw iġu ta' mana u wekk u meta kienet ħallitna nanna Katrin, it-tifla it tagħha, int wara xi sentej u kienet għalt li. Għalt li isma, għalt li Għaxat niftakar, kolħat kien jajdi la, eżattin nanna, kemtiġ bħah, kemtiġ bħah il-mammatija, kemtiġ bħah il-ħossuko. Għax niftakar darba konant għajno, kienet għal-kli jisma. Għal-kli. Nishtiqna mel-bicċa, tala vera, taħfari fil-kelma. Għat li għajmo għat l-mami mux kienet tajt, għamun nitlob il-santantantnin. U wissan eħedeg ġo, għat li dakna fnaj, dombin, għat tala bil-serjeta, għat xemisna nikdbu l-plej. għal Oddi ddiċi dejt li nikteb il-pleju peressi jiemandix ħafna, ċa manda xejn esperienza, u ma kienet involuta, l-ura rrit li fl-ħarxena. Pero jiem kelli din naqra biza. Li kien jaff bija bis, Herman, għaxina kelli dil-biza, ħassajteħed il-biza ta' responsabilta kbira. ħajacċetta għu għannis. Ħaj u il-fat tinni, sa xinnis ġomoħu minna nanna katrim mitet, le nanna katrim ma bittiċ, mitet la triċi l-interpreta, fil-fat anka kell intervista fuq televizjon semmita din ħagġa. Kelli dik inna rabiza li kif toħroċ inna nanna jista hemm reazzjoni negattiva ma kon għalix il-reazzjoni, anka nsemmija, u anka ħna konna naqbdu, naqbdu nikbu, u jittikpi għalix. Ir-reazzjoni li kienem tan-nies li ħaġa xi n-na Katrin illum il-ġunna ta' filmjata tisma' silenzju. Da waħda kif jaraw xi ħadd il bib Silenzju. Imma kif tersa u tiġi f'pożizzjoni li din tintara, tibda tisma' u mbagħad in-nies jinfaqgħu fiċċaċi, pevor diri t ma' kienix reklamata. ċej, zammejnija sigrita, u fil-performance zammejnija sigrita, xe niskonna najdu l-om. Miskina ma' kienix toħreġ biex t-iġbet il ritrat Kri biex n-zammewa sigrita, u n-niss fil-fat. Għall-axħar ħarġet, u xorta ma' kienux jafu li jgħattifla. Eħe, za, mela, mela. I li da' t persuna persona t-iġi bħaxħaw tinżalkom il-kappelli, Kristu Bledeja, u zammejtu il-memoria tan nanna, ta' Mary Rose, tip n-nanna tal-Maltin. Tip n-nanna tal-Maltin, li t tifla taħħa xkien ta' soddisfazzjon kbira, tifla taħħa. Laħħaġa li bsetil il kolla taħħa, ta' jibli najduwa. Li il ġu li kolla taħħa, bizzar kollox, biex tkun vera libsa l il-ħwejċ li kienet il-bessi. Għalke l-lum Niftakar wara l-ewwel performance, għal -dejt, lia, li llum ir-rispett li kellkom minnhom leja. U l-ammirazzjoni kbira tal-pubbliku leja eħe għal seta' tħoss dik li mħabba kbira li kien hemm lej Mary Rose Bonello seta' tħossha i. E Produzzjoni oħra ta' suċċess, niftakar kont niġi fuq is-set kont ad-design. Ta' morru l-ugra. <laughs> ok, morru l-ugra li l-axħar ta' snin

perfezzjoni. Kien karattru partikolari ta' Hilda, Hilda. u id-nisħabbew, għan id sensila għax kienet splodit, it-tekiljat suġġetti dak li qabel konna kon kon n ċanin minna, pero il-karattri kolla ħabbewa. Mu Hilda kienet partikolari, bej kattiva, bej n-niskultant jitħasruwa. Kelle, eh, kelle, eh, da, okay. eh, eh, momenti ta' Love and hate relationship, baby, baby, tal L-emozjonijiet biex taqleb il karattru għax tassarnik f-momenti, irrabjajtna f-momenti. Kollu titla. Kienem minn kien rix ixtaq, kienem minn kien rix asin ħarres lejk, vordi li, karatri. Um, <sutup> Lew ħagħa ħanajtek, dat tip ta' karatri jina, -um immens. Għalli xumma karatri ta' challenge? <sutup> U uh, ma karattri li ħafna mill karatteristika taħħom miex jien. Mela l-lura, <laughs> permessa dal karattru nista nesperjenza esperienza dan it tip ta' karattri fil-fat eh, kont anka meta nġin xnażellibsa nazel Jekk jiena bħala Frida t-mur fuq di kont najt maladdi zgur mux tajba l-ħilda. Rritu mur xaħġa li jiena bħala Frida, zgur ma nazix kiku. Ehe, eh, karattru li kien kien hemm momenti fejn minħabba il-relazzjoni li kella u l-fat li kienet meda t r-raġel taħħa. Pero r-raġel taħħa ma kienx għasmi minn Halloween, vol dire, ma ninsew għatti xena ta' meta jaqbess fuqa għalija, fil-pulu, kun sew, li kważi kien sew, li kważi kien Vordiri, eħe. Tajib, najdu għamma jkolkom stuntman jow. Dik xena partikolari, għan semmu, kien hemm stunt. Mela, għessa la sabajt stunt, tajib li nsemmi għadi. Mela, dik xena partikolari, kien jem rejattart. Et jgħamil, u minn floki, għat il-rehearsis minn ħabba il-kamera kif sa film għallura. Herman bada besfu, u dak jinżel fil-iħ, għamlu l wejt su kollox, imma kien li bes il-malja. Tajjeb. Les, skużani, rej, eh, sewa, rej kien li il-malja. Meta Karl ġibix jaqbes u jisalva li li kont zilt fil u edha bil-wejl sina fil-ieħu, Karl kien li il-ħwejġ, il-qmis, il-qalzit u z-zarbu, xin fil baħar il-qmis ġediza para xur, xin mar jaqdef ma setax jaqbes, il-qalzit dit nefaħlu, iż zarbu mbada jitelfu, niza z-zarbu. U nti jemmis fil l ħna minna reħersil, bċertu kalkoli. U jina, f'moħħi eħe, wasal, edha jem minn zom minn nifs, wasal il-ħin li nħossi l-xaħat li ħajġ bidni. U xħiħi wasal il-ħin li nħossi l-xaħat li ħajġ bidni, da xaħat li ma bidni Għad il ħin għaddej, junt jem misfel, kull-sekonda tibda ta' raħse, eħklu. Msoma, biex mantawalix wara, wara u lik-kwazi, wasal f'moment fejn, għandak il-kamera fuq eħk, d-dajt nejt,

xaħġa ġdida fuq il-televizjoni, ħna ma kena ħat jallimna fuq il-televizjoni, ċerti għaffarit kif għandek tamilom, u ċerti għaffarit xandek tamil, tal-limni mill-esperienza ta' n nefisna. Din għahda minnum. Li jinti għak għandek stant, li stant it-lipsu, li se għwejġ, li li tur mux bil-malija, u l-għor bil-għwejġ kolla komplut. Illum titħa, dakil għan matħa. Kon sammut fil-verita. Pero, popolari naħseb, u li ma tkompli x'naħseb kellu fej kompli. Eh kien il-karatri li kienu għax li ġara mbagħad inqelbu l-kittiba. Meta bdieħ bil-kidba tajb ngħidu miktub fuq il ta' Luis Botiġiċ. u bat inkidbet għal televizjoni millino grek li kien jaħdem ħafna fuq Un bat meta t-essenzjelet komplet in daret xierba kittiba differenti. Għal kienem deo grek, Albert Marshall. Għaseb deo li kien l-isbicċa lej laħħar. Albert Marshall kienem xi kittiba uħra, msomma. Met inti mbat inti ħaddaħal kittiba, jekk inti ma jkollokx meeting bejn il-kittiba u jsir brainstorming biex il-linja. Tibqa li fil faddi konna namluwa fil-simpatiċi, biex inti z-zom. Mela, ma is suċċess Eh, eżat, biex inti simpatiċi rajna ħafna awturi u kol. Eh, ħafna awturi, pero kull skript kien jaddi għandi, kull skript kien jaddi għandi, biex jina nara li kollox bħajna konformi, konformi f'dak li konna miktub. Bordi naħseb l-ipokriti dak li ġralu li meta daħal awtur ġdid, provaj daħal il-linji Li li lima, ċerti karattri imbidlu l il-karatteristika taħħom. U t-telespettatur kienem momenti fej maċċettaħħomx. vordiri kienem karattru partikolari li min tajjeb ġaħazin. Assolutament maċċettaħħomx Id-dum kienu jħobbu b'dak il-karet. Ħalli. Fħal meta jaċċettawx xi ħadd li jkun kattiv u f'daqqa waħda jsir anġlu. Eh. Jista' eh, jsir ma tittamillu il-progress eh, eh. irid ikun eh, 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 eh. Braġuni per eżempju. Braġuni, mux ħajkun dejjem. Ma xorta bieb, xorta bieb, oh, ma nara sensi, la wenti tkun il-kattif u fdaqo s jina xorta nibqa question mark fejn għalfejn Anġlu. dik eħe, dik naħseb li ġara li per eżempju kienem kittiba differenti għallura karakteristiċi imbidlu xida xej. Imurru fuq Santa Monica. Suġġet għal-qalbi ħafna. Konna daħħal nigg dal karatru ta' mara antipatka, jow, anka l-mod, kif titkellem. U kif kellek it-tonalità li tajt il-karatru jisek et titmejjel bjon fuċċu mimma ekkina titkellem, titkellem l minn stilista tal-ħwejjeċ. Niftakrek iċċempilli u tajt li fuq dal karatru u ġomokki waqt li tkellimni et nibbildija dal karatru kif san interpretax. Umbat għajt new dan eħe, dal karattru li jara nizdubbin bil-Malti najdu. U jien, meta ktibtu għat ma mmaġinajtek, għat interpretax b'dak il-mod, kien brillanti. Kien brillanti kif kellek il-momenti fejn taqleb u kolax, u bat rajnik fċertu situazzjonijiet t-tkellem normali, ġifiri. U tajni tifla sigrita, u semmejni l ewwel l roberta u ridna n-għajmu kuxċenza u Affariet li kienu jġru fil-passat, li pero karattu li taħbi t-tifla li kellek disabilità. Kellek xit, niftakrek l-ewel darba li daħħalna il-Roberta fuq s-sġu roti kellek dik xena fej ma tkunċek t-istennija u wicċek jħu għata, pero. Zgur il-reazzjoni ta' wicċek l-emozjonijiet li ħassajt, xkienu dak il-ħin li etjinkri xiflek da' s-sigrit għandek persuna b'disabilità meta hemm barra wkoll qed nippruvaw inwaslu messaġġ. Messaġġ. Ħanajtek jiena tiftakar kon, meta ċempet li għat atli, li inti qatt li għandi fmoħin daħal persuna f'diżabilità qatt li inti tħossok konda, qatt li 12 sena naħdem ma' persuni b'diżabilità. Vordiri e, l-attur jiġbol l-esperjenzi ta' ħajtu. Iżommu memmek, storjati, u jaf xi darba jkollu karattru li kun jista jinterpreta dawn l-emozjonijiet. Jien tul li domna naħdem ma' persuni b'diżabilità, ant qajt ma' daw it-tip ta' fortunatament li kellhom tfal b'diżabilità u għax kellhom tfal b'diżabilità jew tawhom jew batuhom x'imkien jew irrifjutaw li jgħidu li dawn u li idhom. din hija realtà. U niftakarni meta kont smajt dawn l-istejjer ir-reazzjoni tiegħi mela reazzjoni tiegħi meta badġejt ġejt biex ninterpreta jiena bdejt niftakar. Dawk ir-reazzjonijiet li kellina veru biex inkun nista' interpretom f'dan il-karattru. Dik xi ħaġa li ħafna bija vordiri. U tnaxil sena esperjenza mat tfal jew persuni b'diżabilità mhix ċajta. Ara kemm missejt ma stejjer. Ħafna. Ħana jdu hekk kien żmien qalba ħafna, ħafna min għadhom domi immens, mens, kif jarawni, vol diri, kemmu ma kem, kem jini rapport li jen tant u għasabie. Eħe, tmis, tmis ma ħafna kazi zbiħ, ta ħafna ġenituri li dawa li jom um jozzu u mu lek u ma li kbar rigal li kena fil-familja. E ma sfortunatament, tmis ma dawn il-kazi u kol ta fejn ġewni mwarba ehm, u ġenituri li assolutament kienu jid ġitti, għax u kol, kena zmin fejn inti konna norbtu l-fat li għandek persuna b'dizabilita, konna natu konnotazzjoni ħazina li l-familja. Allura jisom laqas laqqas kultant, mussan iskuzza xejta, ma l-familja kultant kienu jħagġiċu minn ħabba lajdu t-tannis. Kienu jħadu ċertuazzjoni li għazina, kif najdu għazina, ma jistaxi s-sewa xaħġa Rissa u tajba. sfortunatament, eħek dak kienu kazi reali u inti meta missejt dan il-kazi din il- eħe, niftakariva, iva, għat eħe. Namluħ, indahluħ, indahluħ, eħe. U tajb, najdu semmeta kienet vera bċikka li ktib dal-karatru għalik minn għallaqqas biskelli jil. Ekkulina. L-istoria tijak, il-passat tijak ta' dik l-esperienza kolla ma nis bizabil ta' tajna u opportunita' Roberta u eh, Roberta eh, ekko eh, is-semmi u għalja, kien zmin vera sabir eh, li tiftaħar ħafna eh, eh, bieħ eh, ek, Frida, għadda l-ħin u għeja vera għadda l-ħin Għast kellim ċej me ta' kontat nizajra, nġri fi triq nila pil-passjoni. Għas konna namlu għadar buħra, għaj konna għadar buħra. Il-laħwa vera. Kellna ħafna għaffari x-nitkellu. Pero, il-qoddim, bambini rrit, nsibu moti jħor kif n-waslu iktar mill-istoria. Nispera li tajna pieċi li semmi għu kol. Nispera kol, jħak ħafna Frida li għacċettajt manat, li li stadina li għawne ftit memorji sbieħ minn tija. Grazie U bħek ġejna dan il-program ta' l-intervista fl-imkimijaj Fredrik Zammi, kelli l-Frida Kauki. Nħedġiġ biex titlu fi sit 103.mt għal-dettali dwar l-iskeda ta' dan l-istazzjon kif ukoll il-paċna Facebook RTK 103. Jina Fredrik Zammi, inselmilkom u namel l-appuntamenti għal-mokom għal-pallum ġima fl